Mhuwiex tajjeb għall-irwol li jġorr għal dan John Rizzo f'rapporti konfidenzjali fuq l-ispettur Elton Taljana involut fl-investigazzjoni li waslet għall-arrest żbaljat ta' Darren Luke Borch. Allegatament, Elton Taljana minkejja li kien l-unika wieħed infurmat bis-suspettat vera tal-hold-up, xorta ma infurmax b'dan il-kollegi tiegħu biex finalment tresqet il-persuna żbaljata Darren Luke Borch. Intant John Rizzo f'dan rapport jgħid li Elton Taljana kien jaħdem bouncer mal-karattri l-Sif Paċeville u hemm allegazzjonijiet li importa armi tan-nar kien anke involut fi ħruq tar-residenza parti li kellu konnessjonijiet ma' kriminali famużi. Minkejja dak il qal Rizzo fil-konfront ta' Taljana dan ingħata żewġ promozzjonijiet fi żmien gvern nazzjonalista u waqt li kienu qed isiru dawn ir-rapporti Tonio Borch żammu bħala uffiċjal tas-sigurtà tiegħu għal 7 snin sħaħ. B'hekk qed iqumu l-mistoqsijiet dwar kemm huwa possibbli li Borch ma kienx infurmat b'dawn l-allegazzjonijiet fil-konfront ta' Taljana meta hu kien il-Ministru tal-Ġustizzja u l-Intern li taħt ir-responsabilità tiegħu jaqa' l-Korp tal-Pulizija u l-Kummissarju. Il-Gazzetta Malta Today tiżvela qatt ta' fatti mill-passat ta' Elton Taljana li huma dokumentati f'files tal-Pulizija. Rapport mill-Ispettur Huber fis-sena 2006 jgħid li Elton Taljana kien qiegħed jiġi innotat ħafna drabi ma' kriminali famużi. Ir-rapport jgħid li informaturi qalulu li Taljana kien wara żewġ serqiet, waħda f'residenza ta' Assis u l-oħra f'dar ta' familja illi kienet funeral waqt li seħħet is-serqa. L-istess dokument iżda jiżvela aktar fatti xokkanti. Saħansitra kien hemm allegazzjonijiet li Elton Taljana kien qed jaġixxi ta' messaġġier biex idroga kokaina minn Malta tasal Għawdex u permezz ta' persuna oħra tasal f'diskoteka fix-xara Għawdex. Fis-sena 2011 rapporti ta' konnessjonijiet ma' kriminali u droga jippersistu. Din id-darba f'rapport ta' Neil Harrison li kien inkarigat mill-iskwadra ta' kontra droga. Ir-rapport ta' Harrison jgħid li dan kien Petroni arrestat il-Brażil u Pakalino Ċefaj li kien taħt arrest preventiv minħabba każijiet ta' droga kienu semmew l-involviment ta' Elton Taljana. Ċefaj saħansitra jiftaħ li kien qed iġib l-informazzjoni minn Taljana u spetturi ieħor mis-servizzi tas-sigurtà. Elton Taljana meta kien interrogat xi ħadd dawn l-allegazzjonijiet iżda ammetta li kien tkellem ma' ċertu kriminal u kellu anke n-numru tal-mobile tiegħu. Minkejja dan kollu ftit wara l-interrogazzjoni Taljana kien promoss għal spettur. Is-sibt il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Intern għamel konferenza tal-aħbarijiet biex għal darb'oħra jipprova jxekkel l-investigazzjoni ta' bord indipendenti li għaddejja fil-konfront tal-każ ta' Darren Luke Borch illi fih hemm involut Taljana. Bil-gvern isaqsi lil min qed jipprova jiddefendi Jason Azzopardi li saħansitra prova jitfa' dubji fuq il-Ministeru tal-Intern meta qal li mhux vera li Darren Luke Borch ikkuntattja lill-Ministeru iżda l-każ ġara bil-kontra. Il-Kummissarju tal-Pulizija qal li l-logs ta' telefonati juru li Borch ikkuntattja lill-Ministeru biex imbagħad il-Ministeru għadda lil Borch quddiem il-bord. Wara d-dikjarazzjonijiet tal-Kummissarju, Jason Azzopardi saqsa li ma liġi tagħti l-poter lill-Kummissarju biex jitlob għall-logs tat-telefonati. Il-Pulizija għandha l-mezzi kif tista' titlob lis-service providers f'Malta il-call profiles tat-telefonati. Importanti ngħid ukoll din nagħmlu aħna għandna bażi legali biex nagħmluha. Il-Pulizija għandha sija l-artiklu 355 tal-Kodiċi Kriminali u sija l-avviż legali 198/2008 illi tuha s-saħħa li titlob lis-service provider dik l-informazzjoni.